Wara li fil-budget tal-2024 ġiet imħabbra allokazzjoni rekord għall-Ministeru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta Ġusta ġie spjegat li għas-sena d-dieħla l-allokazzjoni għal dawn l-oqsma se tiżdied b'95 miljun euro. Fil-fatt il-Ministru responsabbli minn dan il-qasam Clifton Grima spjega li b'kollox fil-budget tal-2024 il-Gvern alloka investiment ta' 910 miljun euro. Minn dawn il-Ministru Grima rrimarka li 888 miljun euro huma investiment fl-edukazzjoni u l-isport. Dan il-budget il-Gvern qiegħed jalloka investiment ta' 910 miljun euro għall-Ministeru illi qegħdin inħabbru propju illum il-miżuri marbuta miegħu. Irrid ngħid li minn dawn għandek 888 miljun li huma investiment fl-edukazzjoni u anke fl-isport. U allura dan il-budget qiegħed jalloka investiment addizzjonali fuq is-sena li ninsabu fiha ta' 95 miljun euro. Intant fl-istess konferenza l-Ministru Clifton Grima spjega kif se jkompli għaddej l-investiment fl-infrastruttura edukattiva bir-rinnovar u l-immodernizzar ta' diversi skejjel madwar Malta u Għawdex fosthom fl-iskola primarja ta' San George f'Ħalqormi. Se jibdew ukoll il-fażijiet preliminari ta' xogħlijiet fuq skejjel primarju ġodda fil-Mosta u fil-Mellieħa u fakkar f'diversi proġetti inaugurati fl-aħħar xhur. Fakkar ukoll fit-tisjieħ tal-programmi ta' scholarships u tax credit għall-istudenti li jinkludi il-budget tal-2024 fosthom l-allowance speċjali ta' 500 euro fis-sena għal 3 snin għal dawk li jkomplu l-edukazzjoni postsekondarja din is-sena u żieda għal sena oħra fl-istipendju tal-istudenti. Dan apparti żieda fl-istipendji f'korsi partikolari li huma meqjusa ta' priorità. Il-Ministru qal ukoll li fejn jidħol l-isport wara sena importanti ferm, il-Gvern wara li ser jibqa' kommess li jissaħħaħ dan is-settur semma fost l-oħrajn it-tnaqqis fit-taxxa ta' dħul għal dawk l-impjegati fis-settur sportiv kif ukoll diversi proġetti li għaddej xogħol kontinu fuqhom inkluż l-indoor shooting range f'Tagandja u l-pitch tal-water polo f'Marsa Skala. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Kita Tsoparditanti spjega kemm il-Gvern qiegħed jinvesti dejjem aktar fiż-żgħażagħ fir-riċerka u l-innovazzjoni bħala sors ekonomiku b'saħħtu għas-snin li ġejjin. Huma kruċjali r-riċerka u l-innovazzjoni għal diversi setturi oħrajn mhux l-inqas għall-ekonomija, is-settur ambjentali u t-tibdil fil-klima, il-futur diġitali kif ukoll anke is-saħħa. Mill-lat ta' riċerka nataw ukoll diversi fondi inkluża l-ewwel darba fondi ta' 800,000 euro favur riċerka fil-kanċer. Is-Segretarju Parlamentari konkluda billi jenfasizza kemm il-budget kien wieħed pożittiv anki għaż-żgħażagħ Maltin u Għawġin b'diversi benefiċċji li qegħdin ikomplu jinċentivawhom biex itejbu l-edukazzjoni tagħhom fil-waqt li jkollhom ħajja attiva f'pajjiżna.